Is-sentenza tal-arbitraġġ tal-Kamra tal-Kummerċ Internazzjonali turi b'mod ċar li għal kull flus li ħallas il-Gvern Malti ġie pprovdut f'servizz minn Stewart Healthcare. Dan intqal mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt il-programm tal-Professur Andrew Azzopardi fuq Campus FM. Dan l-għada li l-Gvern ippubblika kif imwiegħed id-deċiżjoni tal-arbitraġġ internazzjonali kontra Stewart Healthcare. Sentenza tistabbilixxi bl-aktar mod ċar sewwa illi dak kollu li ħallas il-Gvern dawn il-perjodu li l-konċessjoni kienet fis-seħħ. Kull pagament li jagħmel kien viżavi dak li huwa servizz tas-saħħa li ġie provdut. U da mhux qed ngħidu aħna issa se jgħidu Tribunal Internazzjonali wara li sema u qarbel pataflun ta' dokumentazzjoni li ġiet sottomessa bħala provi wara li sema naħseb ħadd ma jiddubi tagħhom esperti kemm lokali kif ukoll internazzjonali li ressaqna aħna bħala gvern. Il-Ministru għall-Ġustizzja qal minn din is-sentenza l-ammont ta' 400 miljun euro li għamel kampanja sieħa dwara il-Partit Nazzjonalista ħareġ biss li kienet qlajja. Il-fatt illi din is-sitwazzjoni jew kellha din il-qlajja llum nistgħu ngħidula illi tħallsu 400 miljun lil Stewart mill-Gvern u dawn l-400 miljun Stewart ħarbu bihom u ma taw xejn lura, dik hija purament qlajja li issa ġiet iċċertifikata minn dan it-Tribunal Internazzjonali illi qed tgħid isma' kull solt illi ħallas il-Gvern mara l-servizz tas-saħħa. Fl-intervent tiegħu il-Ministru Jonathan Attard qal li l-arbitraġġ internazzjonali ċaħad it-talba ta' Stewart għal kumpens ta' 148 miljun euro. Dan hekk kif it-Tribunal Internazzjonali laqa id-difiża l-Gvern Malti li kienet immexxija minn avukati lokali u anke internazzjonali.